Ħaddiema tal-ST Microelectronics reġgħu għamlu azzjonijiet industrijali bl-ewwel waħda kienet strajk ta' satejn il-ġimgħa filgħodu. Din kienet it-tieni darba fi 3 xhur li l-General Workers Union ordnat azzjoni industrijali f'dak li huwa wieħed mill-ikbar postijiet tax-xogħol fil-privat f'pajjiżna. F'Mejju li għadda l-General Workers Union wissiet b'azzjoni industrijali wara li ma komplewx it-taħdidiet dwar il-ftehim kollettiv. Il-General Workers Union qed titlob li issa wasal iż-żmien li jitneħħew miżuri ta' awsterità li daħlu fi żminijiet iktar diffiċli. Quddiem madwar 300 ħaddiem, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb fisser kif il-miżuri m'għadhomx aċċettabbli. Appellaw li tmexxija tal-kumpanija biex ipoġġu madwar il-mejda u jsibu soluzzjoni kemm għall-kumpanija kif ukoll għall-ħaddiema. Zarb kompla jispjega kif kienu waslu f'sitwazzjoni li ma kellhomx qbil u hemm ġie rappreżentant minn barra jiżblokka s-sitwazzjoni iżda ma kienx hemm żvilupp sostanzjali. Tony Zarb qal li General Workers Union ma tridx aktar il-kundizzjoni li ma jagħmlux azzjoni industrijali sakemm jistennew li rappreżentanti barranin jiġu minn barra. Zarb istokta jgħid li l-kumpanija trid tirrikonoxxi s-servizz u s-sagrifiċċji li jagħmlu dawn il-ħaddiema li ilhom snin ma jieħdu żidiet. Dan filwaqt li baqgħu jaħdmu fejn f'mumenti ċedew ħafna mill-kundizzjonijiet li kellhom biex ikunu kompetittivi anke mal-kumplament tal-ST.